Ir-residenti ta' Vjali Xarolla fiż-Żurrieq għadhom għaddejjin minn martirju kawża ta' dewmien esaġerat fi proġett ta' kostruzzjoni mill-ġdid tal-istess triq, proġett li issa qed iqarreb it-3 snin mindu beda. Fl-aħħar jiem matul din it-triq instabu diversi fdalijiet arkeoloġiċi bl-akbar sejba spettakolari issir ġimagħtejn ilu meta nstab kumpless sħiħ ta' katakombi taħt l-art. Bl-istudji li għadhom sejrin huwa maħsub li s-sit jista' jkun l-istess kumpless illi jaqgħad maż-żona tax-Xarolla fejn hemm ukoll wieħed isib iktar oqbra u katakombi. Net News tkellem ma' residenti li spjegawna li huma onorati bil-wirt storiku qoli tar-raħal taż-Żurrieq u ħadd mu jippretendi li din is-sejba tintradam mit-tarmak u tinqered darba l dejjem. Anzi dawk kollha li tkellimna magħhom enfasizzaw il-bżonn li din is-sejba prezzjuża tiġi preservata. Madankollu l-mentaw li minn qed jagħmel ix-xogħol nesihom u m'offrix soluzzjoni alternattiva. Fil-fatt żjara fuq il-post turi b'mod evidenti kif ingħalaq kull aċċess għal garaxxijiet tar-residenti bil-konsegwenza li għal xhur twal dawn spiċċaw jipparkjaw il-vettura barra għall-elementi man-naħa l-oħra tat-triq. Residenti li joqogħdu f'parti tat-triq li hija mbarrata b'fencing apposta qed ikollhom jimxu parti twila tat-triq biex jisibu l-ewwel aċċess għar-residenzi tagħhom. Fl-istess triq hemm ukoll stabbilimenti li qed iħossu mhux ftit ir-reperkussjonijiet ta' żmien twil li dan il-proġett qed jieħu. Dan apparti raġunijiet ta' saħħa u sigurtà hekk kif partijiet mill-bankina mhumiex protetti bir-riskju li xi ħadd jista' jaqgħu jweġġa'. F'Jannar li għadda 4 xhur ilu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien żar din it-triq u spjega kif din is-sitwazzjoni hija inaċċettabbli anke għal ħwienet ta' din it-triq. Dwar din is-sitwazzjoni ripetutament kellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina li fil-Parlament semma mhux biss l-inkonvenjent tar-residenti imma wkoll it-tniġġis tal-arja bit-trab li qed jikkawżaw ukoll problemi ta' saħħa. Ix-xogħol fuq Vjali Xarolla kellu jkun lest minn kollox, inkluż it-tarmak, sal-miliet tal-2016. Iżda x-xogħol mistenni jdum għal żmien ferm itwal hekk kif bħalissa wieħed isib ftit ħaddiema ingħatfu l-fdalijiet mill-ħamrija u t-terrapien taħt l-osservanza retta ta' arkeoloġisti mis-Suprintendenza tal-Wirt Kulturali.